spazju kreattiv li dal-istaġuni l-ġdid tiegħu għall-2021-2022 li fih aktar minn 55 avveniment, 350 kollaboratur u 17 il-forma kreattiva. Id-diversità tal-proġetti se tirrifletti bosta aspetti soċjopolitiċi li jipprovdu opportunitajiet professjonali varji għall-artisti. Id-direttur artistiku ta' Spazju Kreattiv, Daniela Zoppardi, saħa li huwa jinsab impenjat biex ikompli appoġġja il-komunità kreattiva filwaqt li jkompli ħeġġeġ lill-pubbliku biex jipparteċipa b'mod attiv din l-esperjenza artistika. Iċ-ċerm tal-Fondazzjoni Kreattività, Rupert Cefaj, sqar li waqt il-pandemija Spazju Kreattiv baqa' għaddej, anke meta kull probabilità kienet kontrih. Huwa importanti għax fl-aħħar mill-aħħar Spazju Kreattiv huwa ċ-ċentru nazzjonali għall-kreattività f'pajjiżna. Ġifieri hawnhekk f'sbatax il-forma differenti ta' proġetti li għandna. Ħankunu qed naraw tul is-sena kollha fost l-aqwa x'jista' jipprovdi dal-pajjiż. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali Jose Herrera spjega li l-pandemija għenet li n-nies jirrealizzaw l-importanza tal-arti u l-kultura. Għandhom programm twil. Originali kollaborazzjoni ma' fuq minn 350 artisti ieħor li ħadu parti, naturalment qed jagħmlu sforz kbir, tkun apprezzata ħafna, naturalment, li l-poplu jipparteċipa, kif dejjem jipparteċipa, biex jitgħallem u jiddiverti.